Fil-katekezi tagħna llum xtaqt li nirriflettu ftit flimkien dwar hekk ir-relazzjoni tal-komunità nisranija, jiġifieri l-Knisja dawk li huma mamdin fih dan is-soċjetà. Naħseb li hija tema importanti u relevanti ħafna għalina. Hija importanti għalina bħala bnedmin, għax aħna bħala bnedmin ngħixu flimkien ma' bnedmin oħra, bnedmin li mhux dejjem għandna l-istess viżjoni, l-istess ideali tal-ħajja, l-istess tifsira tal-ħajja. Importanti ħafna għalina anke minħabba li aħna bħala nsara, allura għandna viżjoni differenti tal-bniedem, tal-ħajja, tas-soċjetà, tal-għażliet, tad-deċiżjonijiet tagħna. Allura importanti li aħna rridu naraw kif aħna bħala nsara nifhmu lilna nfusna f'kuntest ta' soċjetà illi mhux dejjem tħares lejn il-valuri bl-istess mod. Meta l-Knisja, l-insara u s-soċjetà iħadnu l-istess valuri, huwa ħafna aktar faċli illi ngħixu flimkien u jkollna relazzjoni ħafna aħjar minn meta kieku l-Knisja u s-soċjetà iħadnu u jkollhom valuri differenti. Sabiex nifhmu daqsxejn ir-relazzjoni li għandu jkun hemm bejn il-komunità nisranija u s-soċjetà ċivili, bejn il-Knisja u l-Istat. Irridu eżistijej hekk nifhmu ftit l-ewwel ħaġa ir-ruoli differenti tal-Istat u r-ruol differenti tal-Knisja illi mhumiex l-istess fih dan is-soċjetà. L-Istat eżistijej min imexxi ġifieri s-soċjetà huwa responsabbli għal ħajja fis-soċjetà. Responsabbli għal liġijiet li għaddu, responsabbli biex jara li liġijiet ikunu ġusti, responsabbli biex jara li liġijiet ikunu mħarsa, responsabbli biex jara li meta liġijiet ma kunux imħarsa jittieħdu azzjoni. Responsabbli l-Istat għal dak li huwa il-ġid komuni. Il-ġid komuni mhuwiex x'jaqbel lilu x'jaqbel lilek impoġġuh flimkien. Il-ġid komuni huwa il-kundizzjonijiet kollha illi jgħinu il-persuna u l-gruppi sabiex jikbru fis-soċjetà bħala bnedmin u jilħu l-iskop tagħhom bħala bniedem. Dak hija responsabilità tal-Istat illi iħarrisha mhix ir-responsabilità tal-Knisja. Allura il-Knisja x'inhi r-responsabilità tagħha fih dan is-soċjetà? Ċertament il-Knisja mhix qiegħda hemmhekk biex tmexxi s-soċjetà. Fis-sens li l-Knisja mhix qiegħda hemmhekk biex tagħmel liġijiet fis-soċjetà. Il-Knisja mhix qiegħda hemmhekk biex tara li l-liġijiet ikunu mħarsa. Il-Knisja mhix qiegħda hemmhekk sabiex meta l-liġijiet ma jkunux imħarsa tara x'tagħmel, fis-sens li tieħu azzjonijiet legali. Mhuwiex ir-rwol tal-Knisja. F'dan id-dawl li l-Konċilju Vatikan it-Tieni f'dokumenti importanti ħafna Gaudium et Spes jgħidilna li hemm distinzjoni bejn il-komunità politika, allura is-soċjetà u il-komunità nisranija. Mhumiex l-istess ħaġa. Għandhom responsabilitajiet differenti. Il-Knisja x'inhu speċifikament eżistijej ir-rol tagħha fih dan is-soċjetà. Meta l-Papa Pawlu VI darba ntaqa' mal-politiċi wara l-Konċilju Vatikan it-Tieni għamilhom x'tistenna minn għandkom il-Knisja? Għalilhom xejn. Il-Knisja la tistenna privileġġi, il-Knisja la tistenna li tiġi stmata differenti minn oħrajn, il-Knisja tistenna u titlob biss il-libertà li taqdi il-missjoni tagħha. Eżistijej kemm huwa importanti illi anka fi żminijietna aħna l-insara ikkonna din il-viżjoni ċara. Aħna l-insara, il-Knisja kemm bħala istituzzjoni u iktar bħala komunità nisranija, mill-Istat ma tfittex xejn. L-ebda privileġġ, l-ebda poter, l-ebda xejn, il-Knisja tfittex biss il-libertà li tkun tista' taqdi il-missjoni tagħha fih dan is-soċjetà. Dak biss illi l-Knisja eżistijej, jiġifieri jiena u int bħala mamdin, dak biss mill-aspett reliġjuż li nfittxu mill-Istat. U x'inhi il-missjoni tal-Knisja? Il-missjoni tal-Knisja
ir-responsabilità tagħha mela fih dan is-soċjetà l-ewwel qabel kollox hija li tgħix il-kalma t'Alla, li tgħix l-Evanġelju. Il-Knisja l-ewwel qabel kollox il-missjoni r-responsabilità tagħha hija li tgħix il-kelma ta' Alla l-imbierek. Qabel ma tipritka hi li tgħixha għaliex il-Kristjaneżmu eżistija huwa esperjenza ħajja ta' Ġesu li tittejxa qabel ma tipritka. Jekk impoġġija b'dan il-mod, Ġesu l-ewwel għex f'Nażaret għal 30 sena u mbagħad mar jipritka u naħseb il-ħajja tal-Knisja fis-soċjetà hija propju bħal ħajja ta' Ġesu. L-ewwel tgħix kif Ġesu għex f'Nażaret u mbagħad tipritka kif Ġesu ħareġ lejn Kafarnum u postijiet oħrajn jipritka. Mela l-ewwel responsabilità tagħna komunità Nisranija fih dan is-soċjetà li aħna ngħixu il-kelma ta' Alla. Allura min-naħa tal-istat xirid ikun hemm il-libertà reliġjuża. Lil bniedem l-istat iħallih fil-libertà biex ikun jista' jeżerċita il-fidi tiegħu. Ikun jista' jeżerċita l-fidi tiegħu mhux b'mod privat biss fid-dar tiegħu waħdu miegħu innifsu, imma l-libertà li l-fidi tiegħu jista' jesprimiha fih dan is-soċjetà b'mod apert ukoll. Dak huwa illi biex il-bniedem ikun jista' jgħix il-fidi tiegħu l-istat irid jipprovdi din il-kundizzjoni. Il-Knisja wara li tgħix il-kelma, il-missjoni tagħha wkoll hija li xandar il-kelma. Ix-xandar il-kelma xiġifieri. Il-Knisja eżistijaj, il-messaġġ li għandha mhuwiex tagħha. Il-messaġġ li għandha il-Knisja huwa il-messaġġ ta' Ġesu. U dak li l-Knisja trid ixxandar hija propju dak li Ġesu għalinna. Nitkellmu ftit aktar il qudiem fuq dan. Ħanejdu fuq il-mod kif il-Knisja xxandar dan fi spirtu ta' dialogu mas-soċjetà. Jiġifieri, il-Knisja ixxandar u l-Knisja tisma'. Għaliex? Mhux biex tkun istituzzjoni demokratika, xejn minn dan. Però l-Knisja biex tkun bħal Alla li jkellem il-bniedem u jisma' l-bniedem. Però dan id-dialogu qiegħed hemm biex iwassal għal proklamazzjoni tal-verità. Il-mulej ma joqgħodx jitkellem magħna kif Ġesu għamel mas-Samaritana, kif Ġesu għamel ma' Nikodemu, kif Ġesu għamel ma' dak ir-raġel Ama, Ġwanni kapitlu 9, kif Ġesu għamel ma' Zakkew, ma joqgħodx jitkellem magħna sempliċiment għal gost tal-kliem biex iħalli kollox kif inhu, imma Ġesu biex iwaslilna l-verità. U jekk dik tfisser li aħna rridu nitbidlu, allura id-dialogu iwassal għal proklamazzjoni għax-xandir ta' dak li hija l-verità. Allura l-Knisja tittemxi bl-istess mod. L-istess mod fuq il-passi ta' Kristu. Titkellem mas-soċjetà, aħna l-insara nitkellmu ma' min fis-soċjetà ma jemminx, ma' min jemmen ukoll. Mhux biex isna ħansibu xi triq tan-nofs, ara, ħanaraw x'nemmnu aħna l-insara. Ħanaraw x'jemnu dawk li ma jemnux, u mbagħad aħna min-naħa tara bħala insara nippruvaw insibu triq tan-nofs bejna li nemmnu u bej dawk li ma nemmnux. L-eżisti, aħna ma niddialogawx bħala nsara biex nagħmlu l-kompromessi mal-Vanġelu. Naraw il-bniedem tal-lum sa fejn jaċċettah u sa fejn ma jaċċettax u allura nippruvaw inċedu xi ħaġa ħalli bejnietna inkunu nistgħu nagħmlu konvivenza tajba nsibu mod aħjar kif ngħixu. Le, id-dialogu tan-Nisrani qiegħed hemm biex jipproklama iwassal il-verità. Issa eżisti il-verità tal-Knisja x'inhija? L-ewwel ħaġa, il-verità tat-tagħlim tal-Knisja mhuwiex ġej mill-Knisja. Il-verità ta' dak li l-Knisja tallem, dak li tallem dwar l-ambjent, dwar dak li tallem id-dinjità tal-bniedem, dwar dak li tallem fuq iż-żwieġ u fuq il-familja u kif Alla jrid iżwieġ il-familja, mhuwiex ġej mill-Knisja, imma l-awtorità tal-Knisja hija dak li hemm fil-kelma t'Alla. U l-kelma t'Alla eżistijaj importanti nirrealizzaw li Alla hu l-awtur ewlieni tagħha. Hija kelma Alla
f'kitbiet il-bniedem ċertament. Però il-kelma tal-Alla, l-Bibja, l-Vanġelu mhuwiex xi ktieb bħal-oħrajn. Aħna nemnu, u dan qed ngħid għalina bħala nsara, min ma jemminx jista' jħares li b'mod differenti. Il-gwajju li xi drabi fi żminijietna u aħna l-insara stess li nemnu illi maħniex natu każ il-kelma tal-Alla u nawġuha jew niddubitaw aħna stess Alla l-imbierek x'qalinna u nixtieq nagħmilha ċari li dak li qalinna Ġesu ma l-ebda żball. Ġesu ma l-ebda żball il-mod kif tkellem dwar il-maħfra. Ġesu ma l-ebda żball il-mod kif tkellem dwar iż-żwieġ u l-familja u żwieġ bħala żwieġ li ma jinħalx. Ma żball meta kellimna hekk, l-iżball nieħdu aħna meta jew nifhmu ħażin jew nawġu l-kliem tiegħu għal finijiet u l-iskopijiet tagħna. Ma Ġesu ma l-ebda żball. Aħna li nemmnu fi Kristu ma nistgħux nemmnu fi Kristu f'aspetti u mbagħad fl-aspetti li ma jaqblu n-nies jew li insibuhom diffiċli biex ngħixuhom jew naraw irridu nagħmlu vera sforz biex ngħixuhom ngħidu li Ġesu seta' żball hemmhekk. Ġesu qalilna jienu triq, jiena l-verità, jiena l-ħajja. U Ġesu ma l-ebda żball maħbubin tiegħi. It-talim tiegħu huwa l-verità tal-Alla fil-ħajja tagħna. U rid nagħmel il-mistoqsija. Aħna nemmnu li din li għallimna Ġesu hija verità? Nemnuha din il-kelma? Nemnu li qal Ġesu huwa vera? Jew niddubitawha? Jew iktar nemnu x'jgħidu l-gazzetti, x'jgħidu l-ġurnali, x'jgħidu l-politiċi, x'jaħsbu n-nies, x'jaħsbu l-maġġoranza, x'jaħsbu tal-familja, x'jaħsbu l-bib tiegħi, x'jaħsbu wliedi. Il-verità aħna fejn nfittxuha? Fil-kelma tal-Alla jew fl-opinjoni tal-bniedem. Għax aħna llum ngħixu f'kultura u f'soċjetà fejn il-verità bidlita jew mal-gidba jew mal-opinjoni. Ngħidu li għandna dritt tal-opinjoni, però naħseb jien aħna għandna dritt tal-verità fil-ħajja tagħna. U l-verità aħna l-insara nsibuha f'dak li qalilna Sidna Ġesu Kristu, il-Mulej Ġesu. Il-kelma tal-Alla eżisti għalina l-insara mhijiex waħedha, imma l-kelma tal-Alla kif hija mfissra mill-Knisja. Il-kelma tal-Alla kif hija mfissra mill-Knisja għax Ġesu il-kelma tiegħu ħallija f'idej l-Apostli li baqgħu jgħadduwilna f'idejn is-suċċessuri tagħhom li huma l-isfijiet maqudin mal-Papa. Mela, il-kelma tal-Alla mhux kif nifhimha jien, imma l-kelma tal-Alla kif tifhimha l-Knisja. Irridu nagħmlu din il-qabża maħbubin tiegħi. Il-kelma tal-Alla kif il-Mulej ħallija fih dan il-komunità nisranija faqda waħda ma' min fih dan il-komunità ġie moti is-servizz li jaqdi l-komunità billi jmexxiha, billi jinterpreta, billi jfissirha din il-kelma. Allura tistijek nieħdu pereżempju t-tagħlim ta' Ġesu dwar iż-żwieġ. Aħna l-verità dwar iż-żwieġ insibbuha f'dak li qalilna Ġesu u kif inhu nfisser lilna mill-Knisja. Mod speċjali it-tradizzjoni kostanti tal-Knisja kif dejjem femet u fissret u għalmet it-tagħlim ta' żwieġ u l-familja. Il-kelma tal-Alla eżisti dik li aħna nemmnu fiha fid-dialogu ma' din is-soċjetà. X'tatina? Tatina l-pjan ta' Alla, pereżempju fuq iż-żwieġ u l-familja. Dil-kelma tal-Alla turina li Alla għandu pjan għall-bniedem u mhux għalkemm aħna naqbdu ngħidu il-pjan tal-Alla naqbdu warbuh. Għax jekk aħna quddiem din il-kelma nwebsu qalbna, jekk aħna quddiem din il-kelma ma rridux nisimgħuha, Alla x'għandu x'jgħidilna dwar iż-żwieġ u l-familja pereżempju, nixtieq niġbed l-attenzjoni f'dak li għallimna Papa Benedittu XVI fl-aħħar ittra post-sinodali tiegħu Verbum Domini meta jgħidilna dnub huwa li l-bniedem jirrifjuta li jisma' l-kelma tal-Alla. Għax id-drabi jista' jiġrilna naqgħu f'dan l-iżball li għal diversi raġunijiet ma rridux nisimgħu dak li Alla l-imbierek għandu xejdinna, ma dan ifisser li aħna ħaninqataw mill-ħalliq tagħna. Ifisser li aħna rridu, jekk aħna ma rridux nagħtu wieden għal dak li qal Ġesu, li aħna rridu nibnu soċjetà mibnija fuq l-idejat tagħna l-bnedmin, imma mhix mibnija fuq il-pjan, fuq ix-xewqa, fuq ir-rieda ta' Alla għall-bniedem. Ġifieri din irid noqogħdu ħafna attenti. Għaliex din hija serja eżistijaj. Dan huwa dak li hu profondament huwa dnub fil-ħajja tal-bniedem.
Meta l-bniedem jiddeċidi li jinjora l-Alla u jibni d-dinja tiegħu bi kif iritu. Din hija l-istorja tal-umanità li titbiet minn Alla eżistijaj. U aħna rridu naraw kull wieħed minna, mhux speċjali aħna l-insara. Jekk aħna din il-kelma, ninsisti, il-kelma tal-Alla kollha kemm hi, qed nagħmel enfasi fuq il-kelma tal-Alla dwar iż-żwieġ u l-familja, jekk aħna nistgħu naċċettaw dan il-pjan tal-Alla l-bniedem. Importanti nifhmu dil ħaġa. Nix nagħmel enfasi kbir fuq dil ħaġa. Il-kelma tal-Alla, il-pjan tal-Alla, mhuwiex għan-nisrani. Il-kelma tal-Alla fil-Bibbja mhijiex għal min jemmen. Il-kelma tal-Alla hija għal bniedem. San Ġwan jgħidilna Ġesu fih għallek ħab lid-dinja li tal-ibnu l-waħdini biex kull min jemmen fih ma jintilifx ma jkollu ħajta dejjem. Ġesu ma qalx għallek ħab lill-insara li tal-ibnu għalihom, li Alla ħab id-dinja, ġifieri Alla ħab l-umanità kollha. Alla ħab kull bniedem jemmen u ma jemmenx, nisrani u mhuwiex. Il-kelma ta' Ġesu hija l kulħadd. Irnoqdu attenti x'illum min jipprova jdaħlilna fil-qalb tagħna fil-moħħ tagħna. Illi dak li qal Ġesu għalikom l-insara, għalina ma jgħodx mela tindaħlunniex, timponux fuqna. Ħadduri saħares li jabdak il-mod. Però aħna ma dux ħarsu li jabdan il-mod bħala nsara. Aħna tkun għal-konvinzjoni li jekk dak li qal Ġesu vera, mhux vera n-nisrani, imma mhux vera l mhux nisrani. Dak li Ġesu qal li hu vera dwar iż-żwieġ u l-familja huwa verità l kulħadd. Nisrani u mentix. X'inhu r-rwol speċifiku nisrani f'dan id-dialogu mas-soċjetà? Huwa n-nisrani huwa dak li dil-kelma stalaqaħħa. U mhux biss laqaħħa, imma jsir xud tagħha fih dan is-soċjetà biex permezz tiegħu Alla jkompli jkellem il-bniedem. Il-bniedem huwa d-destinatarju, l-interlokutur dak li Alla qiegħed ikellem. U anke fil-kuntest tal-pjan ta' Alla eżisti dwar iż-żwieġ u l-familja. Alla għandu pjan wieħed għaż-żwieġ. Żwieġ li jibqa' dejjem, għandu pjan wieħed għaż-żwieġ. In-nisrani huwa dak li jilqa' dan il-pjan mhux biex iżommu għalih, imma biex isir xud fis-soċjetà ta' dan il-pjan ta' Alla. U allura noqogħdu attenti. Aħna ma nistgħux ngħidu aħna bħala nsara naċċettaw dan il-pjan għalina imma ma nindaħlux lil ħaddieħor x'jagħmelu, inkunu f'kontradizzjoni. Jekk jiena nemmen li dan il-pjan ta' Alla, kif jista' jkun ħaddieħor inċaħdu minnu? Jiena fid-dmir ħaddieħor li għadu ma aċċettax ma jistax jarfu forsi, imma jien li nisrani u aċċettajtu u għaraftu bħala verità. Kif nista' ngħid dan ħanċaħdu lil ħaddieħor? Għandna din responsabilità, aħna ir-responsabilità fuqna l-insara qiegħda li aħna rridu nwaslu dan il-pjan ta' Alla u mhux biss nwasluh bil-kliem imma bid-deċiżjonijiet tagħna bl-għażliet li aħna nagħmlu. Bl-eżempju li aħna nagħtu, bl-istil ta' ħajja li aħna ngħixu. Hemm min jgħidlek imma toqgħodux timponu fuqna, timponix fuq ħaddieħor. Jekk inti temmen f'dan it-tagħlim ta' Ġesu dwar iż-żwieġ u l-familja, żwieġ li ma jinħalx, toqgħodx timponih fuq min irid viżjoni ta' żwieġ differenti. Eżistijaj, mhijiex impożizzjoni. Aħna l-insara ma nimponux, aħna l-insara rridu ngħinu d-dinja tinfetaħ għal pjan ta' Alla, għar-rida ta' Alla fil-ħajja tagħha. Ċertament jekk hemm xi ħaġa li timponi ruħha fuq il-bniedem, hija l-verità. Il-verità timponi ruħha fuq il-bniedem iva. Imma l-verità li timponi ruħha fuq il-bniedem, issa jekk hemm min ma jridx jaċċetta l-verità hija kwistjoni oħra. Però mhux aħna l-insara li nimponi nafusna fuq is-soċjetà, hija l-verità li timponi lilha nfisha anke fuq in-nisrani. Anke fuq in-nisrani. Il-verità ta' żwieġ u l-familja timponi jekk irid nużaw dil-kelma lilha nfisha fuqna stess, fuq l-insara u fuq kull bniedem. Aħna l-insara huwa dak li aċċettajna dil-verità u allura kif qalna l-Ġesu dil-verità teħlisna. Mhix teħlisna. Jiena li naċċetta l-verità ta' żwieġ u l-familja kif irida Alla fil-ħajja tagħna, kif urinna Ġesu, allura jiena hemmhekk ħieles minn forom oħra jew hekk imsejħa forom oħra ta' x'jistgħu jkunu żwieġ jew familja li jiġu gidba, ma jiġux verità. Eżisti. Jiena ħieles mix-xewqat umani tiegħi biex nibni tip ta' żwieġ u ta' familja kif irid jien, kif jogħġob lili. Il-verità taħlisna mill-gideb, taħlisna mill-egoiżmu tagħna.
Il-verità turina dak li Alla issa kuħu tħossu li l-verità timponi raħa fuqhom. Dak li qed jimponi, u forsi dak li xi drabi u qed il-Italja. Ċertament aħna bħala nsar nqogħdu attenti. Illi l-verità illi Ġesu tagħna fil-Vanġelu dwar iż-żwieġ u l-familja, aħna ngħixuha fl-imħabba, nipproklamuha fl-imħabba. Ma nipproklamawiex il-ħaddieħor b'suppervja, b'rabja, b'tiżbit ta' saqajn, imma fid-dialogu fl-imħabba kif Alla jagħmel mal-bniedem. Għax inutli jkollna l-verità jekk ma nxandruhiex fl-imħabba. Hawnhekk naħseb aħna l-insara xi drabi nonqsu. Il-verità tagħna mhux dejjem nxandruha bl-imħabba. L-ewwel ħaġa ma nridux niddubitaw aħna, it-tieni ħaġa ma rridux nemmnu li aħna qegħdin nimponu, aħna ma nimponux il-verità fuq ħaddieħor. Aħna ngħinu lil ħaddieħor biex jilqa' l-Kristu u l-verità tiegħu jekk jien konvint li din hija vera. Ċek m'iniex konvint allura li żball fuqna l-insarijiet. Però dan kollu f'kuntest ta' mħabba. U dan kollu rridu nagħmluh b'modi differenti, mhux kulħadd l-istess. Altru saċerdot bil-predikazzjoni tiegħu, altru lajk li jista' jidħol fir-realtà, anke r-realtà politika sabiex jibni kultura favur iż-żwieġ, kultura favur il-familja, bil-leġiżlazzjoni, bid-deċiżjonijiet. Però l-kol kemm aħna nistgħu nagħtuha bl-eżempju maħbubin tiegħi. Il-kol kemm aħna rridu nagħmluha bl-għażliet personali li aħna nagħmlu. Il-kol kemm aħna nistgħu nagħmluha fuq ċertu livelli anke ta' dibattiti, jekk aħna nsara konvinti, nemmnu verament f'Ġesu, aħna rridu nwasslu l-messaġġ tiegħu anke f'dibattiti pubbliċi li jkollna fejn tidħol l-għożda ta' żwieġ fil-ħajja tagħna, fejn jidħol l-ambjent, fejn tidħol il-ħajja, fejn tidħol il-valur tas-solidarjetà, Ġesu kollha kellimna fuqhom dawn. U f'kollha aħna għandna nieħdlu nitkellmu f'dan is-soċjetà tagħna eżistih. Irridu wkoll ma nibżgħux nieħdu deċiżjonijiet radikali, xi drabi s-soċjetà titlob minn kull bniedem u anke minna bħala nsara anka biex nagħtu vot fuq issues. L-soċjetà minn mument għal ieħor titlob mis-soċjetà ċivili illi wieħed ikun juri jesprimi l-opinjoni tiegħu. U meta niġu f'mumenti bħal dawn illi s-soċjetà tista' sejħilna lihom fuq diversi issues, aħna bħala nsara ma nistgħux nirraġunaw ngħidu wara dina ħaġa soċjali ta' il-kelma Alla ma tidħolx fiha, il-Knisja ma tidħolx fiha, ikun żbaljati meta nirraġunaw hekk. Għax kull ma jmiss mas-soċjetà ġifieri jmiss mal-bniedem, imiss ma' Alla. Alla jitkellem dwar il-bniedem u fuq kull aspett tal-bniedem. Fuq id-dinjità tal-bniedem, fuq il-valur taż-żwieġ u l-familja fil-bniedem, fuq id-dinjità tal-ħajja tal-bniedem, u n-nisrani l-kelma Alla u l-Knisja jridu jitkellmu fuq kull aspett tal-bniedem. U mhix kwistjoni għall-insarija għal kull bniedem. It-tagħlim pereżempju taż-żwieġ u għal kulħadd. U meta aħna nkunu msejħa biex nieħdu deċiżjoni u nagħtu s-sem tagħna fuq kull issue fis-soċjetà, aħna naraw li jkollna koerenza qbil ikunu l-istess bejn dak li nemmnu u l-mod kif inġibu ruħna fis-soċjetà. Mhux nemmnu mod u fis-soċjetà naġixxu mod ieħor. In-nisrani msejjaħ biex ikun l-istess nisrani quddiem Alla fit-talb, fil-Knisja meta jitlob, fid-dibattitu politiku, fid-dibattitu fis-soċjetà, fil-għażliet u fid-deċiżjonijiet li huwa jagħmel. Eżis tiegħi hija ħafna importanti. Aħna rridu nkunu insara ta' vera illi nkunu xhieda tal-mulej Ġesu, ħafna mħabba fil-verità quddiem is-soċjetà tagħna. Il-mulej eżis tiegħi iħobb il-bniedem u aħna rridu nħobbu l-bniedem. Dak li Alla jixtieq mill-bniedem huwa dak li hu taġid għall-bniedem. Il-kelma Alla tkellimna mid-dinjità ta' kull bniedem, mid-dinjità ta' kull żwieġ, kif iridu Alla bejn raġel u mara għal dejjem li ma jinħalx biftuħ għall-ulied għall-ħajja. Tkellimna dwar il-valur tal-ħajja mit-tnissil naturali tagħha sal-mewt naturali tagħha. U aħna l-insara jridu nxandru dil-verità u nagħmlu għażliet mibnija fuq il-kelma Alla fih dan is-soċjetà u nkunu lejali lejn Alla b'verità lejh u b'imħabba lejn il-bniedem. Jekk ngħidu li nħobbu lill-bniedem u fl-istess ħin naħbu minnu jew inċaħduh mill-verità, l-imħabba tagħna ma tkunx vera, tkun daħqa u farsa. Ġesu għax ma kienx daħqa u ma kienx farsa urina l-verità sħiħa fl-imħabba u dan kien ifisser li salla bnieh. Jekk in-nisrani fis-soċjetà biex iħobb fil-verità
jeħtieġ li jissallab, ħalli jissallab. Imma dik l-imħabba vera hija dik li ġġib il-qawmien ġdid f'kull soċjetà fejn hemm l-insara preżenti. U jekk nagħmlu dan, il-muriet naslim.